għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għal Malta u Għawdex, għal Paċi u l-Fejqan. Nitolbu għal Missiri, għal Ommi u għal Marda kollha. Nitolbu għal Missiri u l-familja tiegħu li minħabba ċirkostanzi tal-passat għal kemm jemnu qegħdin il-bogħod mis-sagramenti u t-talb. Nitolbu għal Sonja u għal kulħadd. Mulej, taf minn xi xaddejjin, fik biss it-tama tagħna. Jiena nafda fik. Mulej, jiena nafda fir-rida tiegħek, imma jekk kien ir-rida tiegħek, isma' talbi. U għajn nifdin il-problema kbira l-inqalatli, int biss tista' tgħinni. Jiena nafda fik, Missier Ħanin. Nitolbu għall-ħbieb tiegħi, mulej, jiena nafda fik. Mulej, ħudhom int f'idejk, it-tama tagħhom hija fik biss. Nitolbu għall-mara għax għandha bżonn it-talb. Nitolbu ktejna għax qed tħossam dejqa. Mulej, nitolbu għall-familja tiegħi. Inti taf il-bżonnijiet tagħna. Ġesu Ħanin, nitolbok ħarisni minn kull deni tar-ruħ u tal-ġisem b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' paniku li għaddej minnu issa. Berikna l-koll. Idħol għalina int, o Mulej, fejjaq il-morda fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu għall-mara li qed tistenna riżultat ta' saħħitha. Nitolbu għall-ruħ Karmena Fenek minħal ormi li se tagħlaq 32 sena li marret tiltaqa' mal-Mulej. Nitolbu wkoll għall-ruħ żewġa Espedito Fenek. Infakru l-memorja u nitolbu għall-ruħ Ċetta u Ġan Marie Spiteri minn Birkirkara. Nitolbu wkoll għall-ruħ binhom Alfred Spiteri. Għatihom Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira ta' Charles De Bono miż-żejtun u li kien joqgħod l-imsida li mar jiltaqa' mal-Mulej fit-2 ta' Diċembru fl-età ta' 56 sena. Qatt minsi minn Martu Pauline u lidu u n-nisa u l-irġiel tagħhom. Ommu Carmen, Armla ta' Carmelo, Hutu, Aloysia, Carmen u Martin, neputijiet, Raba u ħbieb. Nitolbu għal Koni Kawki Jones minn ħaltarxin felu is-sentejn minn mewt tagħha. Qatt minsija minn ulieda Simon, Marcella u Alfred. Nitolbu għazzija Grace Fenek li ħallitna fl-età ta' 71 sena fl-20 ta' Diċembru tal-2021. Nitolbu għal Jesmond Galia li fis-16 ta' Jannar għalaq 5 snin mill-mewt tiegħu. Qatt minsi minn ommu Carmen, oħtu Rosita u r-raġel tagħha George. It-tfal tagħhom, Janika, Samira u Frederick, Tzijiet, Raba u Ħbieb. Tifkira Ziza ta' Nazzareno Sammut minn Rabat li ħalla din id-dinja fit-18 ta' Jannar tal-2020 fl-età ta' 85 sena. Ħalla jibku l-unika tifla tiegħu Joan u żewġa Manuel. In-neputijiet Beverly u Maxine, Hutu u Ħbieb. Nitolbu għal ruħi tsiju tagħna Filip Bonnici li fit-19 ta' Jannar jagħlaq xar li mar jiltaqa' mal-Mulej. Qatt minsi u miftakar Bozza minn oħtu Rina u żewġa Lewis u mit-tfal tagħhom Patricia u Filip. Strih fis-snimzi
Nitolbu wkoll għall-oħturina u żewġa u għat-tfal tagħhom biex il-mulej jagħtihom il-faraġġ u s-sabar għat-telfa kifra li ġarbu. Għal-min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tijak b'SMS fuq 79-37-38-76 jew ċemplilna fuq 99-05-01-75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu.jessu.jiena.nafda.fik@gmail.com jew WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talba tijak flimkien ma' ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.